Ġimagħtejn ilu Tonio Fenech waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali akkuża lill-kumpanija Intershore Fiduciary Services u l-diretturi tagħha b'involviment dirett fl-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Madankollu nhar il-ġimgħa fil-qorti sar magħruf li fi statement mal-Pulizija wara illi ngħata l-proklama, George Farrugia qal li din il-kumpanija ma kienet taf xejn dwar dan l-iskandlu u dwar il-ħlasijiet tal-commissions. Dan l-statement li George Farrugia għamel bil-kundizzjoni li jgħid biss il-verità ixejjen għal kollox l-allegazzjonijiet seri tal-Ministru Tonio Fenech. It-tnejn filgħodu fit-tmiem żjara fil-Monti tal-Belt, One News talab spjegazzjoni mingħand il-Prim Ministru Laurence Gonzi dwar dak li qal il-Ministru Fenech. Għal-bidu Laurence Gonzi qal li ma kienx jaf fuq xi xkun qegħdin nistaqsuh. Prim Ministru, dwar l-Intershore, Tonio Fenech ħareġ verżjoni, fil-qorti ħarġet verżjoni oħra. Inti min temmen? Ma nafx id-dettalji tal-qiegħed. Meta One News spjega lill-Prim Ministru dak li qal li ma kienx qiegħed jifhem, Laurence Gonzi wieġeb biss li huwa ma jiddeċidix lil min jemmen u lil min ma jemminx. Il-verżjoni li Joe Cordina kien jaf dak li kien għaddej fil-każ tal-korruzzjoni. Fil-qorti George Farrugia, ingħatat xhieda ta' George Farrugia li timplika mod ieħor. Inti min temmen? Jien m'iniex qorti, il-qorati jiddeċiedu lil min jemmnu u ma jemmnux. It-tnejn filgħodu One News reġa' staqsa wkoll il-Prim Ministru biex jagħti ammont preċiż ta' kemm huwa u l-Ministri tiegħu taw lura miż-żieda tal-500 euro fil-ġimgħa li taw lilhom infushom. Laurence Gonzi iżda reġa' ma rridx iwieġeb u qal biss li l-flus ingħataw lura kollha mingħajr iżda ma semma ammont preċiż. Prim Ministru, miżżieda ta' 500 euro kemm ingħatat lura bħala ċifra mill-Ministri, bħala ammont, għax qed jingħad li ingħata kollu, imma ħadd min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ma tispeċifika l-ammont. Diġà weġibna dil-mistoqsija ntbagħtet diversi drabi, għandkom tweġibit bil-miktub m'għandi xejn xi nżid. Kemm hu kollu? Qed jingħad li kollu, Prim Ministru, kemm hu kollu? Kulħadd irid jirrifondi Il-Prim Ministru appella wkoll lil One News biex nagħmlulu mistoqsijiet li skont huwa ikunu aktar oriġinali. Oriġinali. Grazzi lil kulħadd, Sinjuri, thank you. Nirringrazzjakom.